Nilqawkom għal sensiela oħra tal-Sinna. Santa Barbara, Lajn u l-Qrejjen huma kollha parti mit-twemmin superstizzjuż tal-Maltin li ħafna drabi jimmanifesta ruħu f'versi kurjużi u frima sempliċi. Tkellimna ma' Janika Xkembri Fava, riċerkatriċi li ħadmet qatih fuq dan il-ġeneru ta' tradizzjoni orali. F'Malta għandna ħafna tipi ta' superstizzjonijiet biex ibedu lajn ħażina jew nkella risq ħażin. Ngħidu aħna jekk naraw qattu s'iswed nagħmlu l-qrun, ma tistax tgħaddi minn taħt sellum. Jekk taqalek mera u tinkisirlek troxx il-melħ biex tbiegħat il-lajn ir-risq ħażin. Jekk taqalek sikkina mal-art hawn min jobżoq biex ineħħi il-risq ħażin li jista' jiġi fuqu. Apparti hekk ukoll il-poplu ħoloq taqbiliet kemm ta' seħħta u anke ta' protezzjoni kontrija, ngħidulhom versi tal-iskunġrar jew tar-riqi. Fit-teżi tiegħi li għamilt fl-2016 bl-isem Funzjonijiet Soċjali tal-Vers Popolari Malti, is-seħħta u l-iskunġrar, sibt nies li għadhom jemmnu ħafna f'dawn it-taqbiliet. Rajt ukoll li dawn it-taqbiliet jibdew anke minn żmien l-Inkwiżizzjoni Rumana. Ngħidu aħna din it-taqbila li hija ddatata fi 11 ta' Jannar 1625 li hija hekk: Jannar, Jannar, ja ħanin ja ġabbar, inqiegħed fuq siġġu minn tan-nar, jgħid żarbunu nar, kalzettih nar, qalzietu nar, qmistu nar, żaqtu nar, tewqu nar, kappellu nar, kull ma fuqu nar. Din il-formola skont Vittorio Cassar kienet parti mill-każ tal-40 saħħara li kienu preparaw filtri biex iqanqlu mħabba u anke mibeda u anke seħħtu. U kienet deret ukoll quddiem l-Inkwiżitur. Imbagħad sibt taqbiliet oħra li anke jużaw waqt il-logħob tat-tfal bħal seħħ ta' bedudu jdur ma' jdejk u jaqtalek nofs idejk. Din kienet tintuża anke f'xi każijiet issa meta kienu jilagħbu xi logħba żibeġ biex jisħħtu l-persuna li tkun waslet biex tilapi, kienu jgħidu din it-taqbila biex ma tirbaħx. Imbagħad għandna xi taqbiliet oħra li ngħidulhom tal-iskunġrar jew tar-riqi li huma protezzjoni kontra s-seħħta. Għandna wħud minnhom li għadhom użati u popolari sew bħal ta' tbaħħir, fosthom din li ġejja li hemm ħafna varjanti tagħha li hija San Barnabaw jekk hawn xi għajn tmur minn hawn, San Petru ta' Ruma jekk hawn xi għajn terġa' lura. Din kienet tintuża waqt ir-ritwal ta' tbaħħir. Ir-ritwal ta' tbaħħir ukoll kienu jużaw metodi differenti imma li żgur li dejjem ikun hemm bżonn ta' taġen weraq ta' żebbuċ imbierek li jkun leħaq nixef. Imbagħad xejn jaħarqu t-taħlita jibdew iduru mad-dar kollha mal-persuna li tibda ddur bit-taġen, ikun hemm persuni oħra li jakkumpanjawha jgħidu t-talb warajha. Dawn it-taqbiliet huma sensittivi ħafna saħansitra jkun hemm min ma jkunx irid jgħidhomlok għax jekk ma tgħidhomx fil-mument opportun, jiġifieri fil-mument li jkollok bżonnhom tista' ġib risq akbar ħażin, jew inkella jekk terġa' tiġi bżonn it-taqbila skonthom ma tibqax tapplika. Pereżempju Cassar Pullucino fil-ktieb tiegħu Skunġrar u Orazzjoni fil-poeżija popolari reliġjuża f'Malta jistqar li tgħid kemm tħabad biex isib is-Salve Reġina tal-baħar. L-unika opportunità li kellu li kien hemm mara li qalklu nofsa, kienet mara minn Għawdex imma malli waslet f'nofs it-taqbila f'nofs is-Salve Reġina qaltlu se jkolli nieqaf għax hemm ir-raġel f'nofs ta' baħar u jekk jiġi bżonna ma taħdimx. Jiena wkoll fir-riċerka tal-2016 ta' teżi tiegħi sibt persuna li waqt li qed tgħid li taqbiliet qalt li taqbila li mbagħad inkwetat ftit li qaltieli għax skonta mhux suppost tgħidha meta ma tarax kewba feġġa u anke x'in tara l-kewba feġġa mhux suppost toqgħod tgħid lill-oħrajn. It-taqbila hija nostrok ħa tostorni sa ma tiġi il-mewt tiġborni.
L-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu taħdem qatih sabiex iġġib għall-aħjar il-qagħda tal-Malti, fost l-oħrajn b'sessjonijiet speċjali għat-trabi u l-ġenituri tagħhom. It-tim tal-Sinna tkellem ma' Maruska Farrugia, waħda mill-animaturi fih dan din l-inizjattiva. Din l-inizjattiva bażikament huma laqgħa tal dawk il-ġenituri li ser isiru ġenituri qegħdin jistennew it-tarbija fejn fihom aħna bħala Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu ngħinuhom biex jiżviluppaw il-ħiliet litterarji tat-trabi li ser ikollhom. Aħna nenfasizzaw ħafna biex it-tarbija li qiegħda fil-ġuf il-ġenituri jikkomunikaw magħha u mbagħad aktar il-qudiem ngħinuhom ukoll kif huma ser jaqraw li-trabi tagħhom u jiżviluppaw il-lingwa mat-trabi tagħhom. Ngħinuhom ukoll x'tip ta' kotba għandhom jużaw fil-fażi differenti li trabi għaddu minnha u ngħidulhom ukoll kif huma bħala ġenituri jistgħu iħadnu litterizmu tajjeb li trabi tagħhom. Bħala etajiet nibdew minn 0 sa 3 snin. L-inizjattiva jisimha Inrawmu t-trabi tagħna jaqraw, issir kemm bil-Malti u kemm bl-Ingliż, issir ġewwa l-Isptar Mater Dei fis-sezzjoni tal-Parent Craft u saret darba wkoll ġewwa l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Bħala għodda u riżorsi aħna nurhom filmati dwar kif wieħed jista' jgħin lilu nnifsu jikkomunika mat-tarbija u juża l-kodba mat-tarbija kif ukoll l-iktar ħaġa importanti bażika nurhom il-kodba differenti li wieħed jista' juża mat-trabi tiegħu. Nibdew mill-fażi ta' meta jkunu żgħar nurhom kodba li huma iktar sensorjali fejn it-trabi ħanistimulawlhom il-moħħ aktar, kif ukoll aktar ma jgħaddi żmien nurhom kodba li jkunu adattati għat-tfal. Bażikament l-iktar li nużaw huma l-kodba. Bħala riżors oħra wkoll qabel jitilqu lill-ġenituri intuhom basket fejn fih intuhom kodba kemm bil-Malti kemm bl-Ingliż, għandna CD b'taqbiliet Maltin għaliex aħna nenfasizzaw ħafna li t-tfal nesponuhom għal taqbiliet Maltin ukoll u għanijiet Maltin, intuhom ukoll ktieb dwar il-politika nazzjonali dwar il-lingwa, intuhom ukoll diversi riżorsi li t-tfal adattati ser jużaw meta huma jidħlu l-iskola bħall-alfabet bil-Malti, għandna xi poeżiji, kodba wkoll bl-affarijiet dwar il-lingwa Maltija li huma jistgħu jużaw adattati l-iskola. Ħassejna l-bżonn li infakru qisna t-taqbiliet li kienu jsiru fil-passat għaliex nemmnu illi huma taqbiliet li huwa sbieħ li t-tfal ikunu jafuhom. U apparti t-taqbiliet li forsi qabel kienu jintużaw permezz tal-għalliema l-Aġenzija ltaqat mal-għalliema u żviluppaw ukoll taqbiliet ġodda, ġifieri m'għandniex il-qodma biss għandna l-ġodda wkoll. Għat-taqbiliet li huma antiki għandna dan il-ktieb ukoll ipproduċejna dan il-ktieb li jismu Taqbiliet Maltin fejn fih wieħed jista' jsib taqbiliet li kienu jitkantaw qabel u li hija ħasra li dawn jintesew għalhekk insostnu l-fatt li huwa importanti li nużaw it-taqbiliet Maltin. Għandna eżempju għamel xi ta' għamel, għandna Dawra Durella li hija naħseb l-iktar waħda famuża. Aħna bħala pajjiż li llum huwa pajjiż fejn mhux Maltin biss, hawn ħafna bil-lingwiżmu u ħafna barranin nemmnu li aħna bħala pajjiż għandna nogħżu wkoll il-lingwa tagħna. Allura nenfasizzaw ħafna illi it-tfal tagħna għandhom ikunu jafu sew l-ewwel qabel kollox il-lingwa nattiva tagħhom. Allura nenfasizzaw illi tant huma esposti għall-lingwa barranija għaliex m'għandniex nenfasizzaw u nsaħħu wkoll il-lingwa tagħna li hija lingwa unika ma jitkellem ħadd fid-dinja u għandna nkunu kburin biha. B'hekk nenfasizzaw ħafna li ma ninsewx dak li qabel fil-passat kien isir biex inkomplu nsaħħu għal mal-ġenerazzjoni li jmiss.
Konxa, ġejja u sejra, Marija mfixkla, Marija mħabla. Flaqqaf, ħakka tfaċċa, dak li toli ta' Waħda mill-aktar bands magħrufa fil-hip hop bil-Malti hija Nobling Show. Band li fost l-oħrajn hija magħrufa għal Marija Sabiħa u Lucia u Samuel. dak li toli ta' Meta niddeskrivi x-xena tal-hip hop bil-Malti, normalment ngħid li wasalna issa fit-tielet ġenerazzjoni ta' din ix-xena. L-ewwel ġenerazzjoni hija naturalment dik li fiha nsibu l-Hooli, il-Hooligan, u t-tieni ġenerazzjoni hija propju preċiż dik illi jibdew in-Nobling Show. Nobling Show illi mhux biss ikomplu ir-rap bil-Malti, imma anka joħolqu stil ta' dan it-tip ta' hip hop fejn għandek grupp, fejn għandek nies li qegħdin jaħdmu flimkien b'mod kollettiv. Mela inti għandek bidla mill-ewwel ġenerazzjoni fejn għandek l-identità individwali għall-identità iktar kollettiva u din sibniha wkoll ġifieri ba' oħrajn apparti Nobling Show bħal huma pereżempju sempliċement tat-triq, il-Marmalja u issa anke fit-tielet ġenerazzjoni b'oħrajn bħal pereżempju l-kapitlu 13. il-ħin waqaf iżda toni sar Pietru dal-lemm u l-din ċaħat. Marija qalba mħassra, Marija vittma Jien m'għandix xi alleanza ideoloġika partikolari mal-lingwa Maltija. Jiena l-iktar li għandi alleanza fil-verità mal-kreattività tiegħi stess, ma' dak li nixtieq noħloq, mal-karattri li bdew ibernu f'moħħi. U ħafna minn drabi dawk il-karattri jkunu Maltin għax ovvjament l-ispirazzjoni tiġi minn dak li nara madwari. Allura hekk daw il-karattri ninterpretom b'mod li mhuwiex Malti, jekk ma jitkellmux il-Malti, ħajħorġu l-ewwel ħaġa ħajħorġu folots. Tieni ħaġa anke meta jibdew ikollhom il-konverzazzjonijiet f'moħħi ma jkunux realistiċi, ċensa tal-grocer ma titkellimx bl-Ingliż, tifhem. U jekk ħajkollha argument mar-raġel, l-argument ħajkun bil-Malti. Allura dak jiena nkun qed ninterpretaħ bil-Malti. Lucia kienet studjuża kapaċi u intellettwali wiċċ ta' zokkor ras ta' żonqor sħabi interpretawli. Ta' kemm il-darba Il-lingwa Maltija tagħti l-awtentiċità l-karattru Malti. Ġifieri l-affarijiet li jistgħu jingħadu bil-Malti jistgħu jingħadu bl-Ingliż, però mhux se jkollhom l-istess estetika, mhux se jkollhom l-istess saħħa, mhux se jkollhom l-istess, mhux se jkunu awtentiċi, ħajinħassu. U dik hija speċta il-krux ta' kollox li jiena meta nieħdok fuq ġrajja, inti fl-ebda punt ma tista' tibda taħseb li din hija ġrajja fit-tizja li aħna qegħdin bħalissa fil-fantasija. Jien dik il-fantasija importanti ma niksirilek qatt għax inkella l-esperjenza ħatkun pwerili. darba ta' tbelli ħaffarijiet tal-iskantament fit-tlieta ta' filgħodu ġewwa l-liquid, il-luċija, l-maħta hemm. Waħda mill-iktar affarijiet li jolqtuk dwar in-Nobling Show hija li mhux biss jitkellmu dwar dak li huwa kontemporanju, imma jitkellmu wkoll dwar dak li huwa universali u dak li huwa l-wirt kulturali tagħna. Ġifieri apparti li jitkellmu dwar affarijiet li qegħdin jiġru fil-bandli tal-Mosta u affarijiet li jinteressawhom f'dak il-perjodu partikolari li jkun għaddej il-materjal tagħhom, jitkellmu wkoll dwar l-imħabba u relazzjonijiet b'mod universali, ġifieri tista' titkellem dwar Lucia u Samuel pereżempju dwar tnejn li huma ta' żminijiet oħra mhux neċessarjament ta' dan iż-żmien, imma iktar milli f'sens ta' nostalġija dan l-universaliżmu jorbot ukoll anke mal-idea tal-wirt kulturali. Allura anka f'xogħol aktar riċenti tagħhom naraw anka il-ħoss tal-għana jew inkella l-ħarsien tagħhom lejn l-għana u allura relazzjoni importanti ħafna li tibda ġejja issa bejn l-għana, mod partikolari l-għana Spiritu Pront u r-rap fil-hip hop. Bħalissa qiegħed naħdem fuq xi ħaġa mużikali. Qed naħdem kemm fuq silta ma' 4 rappers oħra mal-Lapes li huwa parti mill-grupp Marmalja, ma' David the Guess u ma' Shiley qed nipproduċu xi ħaġa li bħalissa ma tantx nista' nitkellem dwarha, però li għandha toħroġ sena d-dieħla. Il-kotra qamet f'daqqa ħwajtet jien Maltija. Miskin minn ikasbarni, miskin minn jitħaq bija. Il-kotra għandit f'daqqa u semmet mal-irjieħ l-innu ta' Malta tagħna u l-leħen kien rebbieħ.
Il-koll kemm aħna għandna ġewwa fina tifel jew tifla mimlija fantażija? John Bonello huwa wieħed mill-kittieba Maltin li jarfu jgħaddu mill-ħolma realtà billi ħażżes stejjer ta' ħolmu ta' stajjil ewlieni fosthom permezz ta' triloġija Il-logħba tal-allat. Il-fantażija huwa ġeneru ta' letteratura li jinkludi fih avventura, azzjoni, iżda fuq kollox element ta' seħer dak li għamlu apparti minn letteratura oħra, minn ġeneri oħra. Insibu ħafna wkoll sitwazzjonijiet li nistgħu nsejħulhom ftit impossibbli, ispirati ħafna drabi mill-immaġinazzjoni tal-bniedem. Meta qed ngħidu impossibbli, ġifieri pereżempju għandek karattri, poteri sopranaturali jew sitwazzjonijiet fejn il-probabilità li jiġru fil-ħajja reali huma ftit. Peress li jiena dejjem rajt kodba għal tul ta' snin f'dak il-ġeneru, pereżempju l-ktieb favoriti għaj dejjem insemmi huwa The Lord of the Rings u The Hobbit ta' Tolkien, imbagħad hemm The Wheel of Time ta' Robert Jordan li huma kodba vasti ħafna li esploraw dinjiet vasti. U dawn it-tip ta' kodba ġaluk timmaġina, ġaluk tistaqsi, hemm ħafna misteru fihom. U jien xtaqt li nagħmel din il-ħaġa wkoll imma bil-sinna, bil-Malti. U bekk bdejt nikteb il-fantażija. Jiena ktibt triloġija fil-ġeneru tal-fantażija jisimha L-logħba tal-allat. Huma 3 kodba li rrakkontaw il-ġrajja ta' 3 żgħażagħ li jsibu mezz kif mid-dinja tagħna jgħaddu għal dinja oħra parallela bħal tagħna, però fejn l-affarijiet jiġru mod ieħor milli jiġru hawnhekk. Din it-tielet qamar l-ewwel ktieb ta' din is-serje jintroduċina mal-karattri u fil-fatt insibu dali għadni kifet kif it-tfal jirnexxilhom jgħaddu għad-dinja l-oħra. Waqt li t-tieni ktieb l-aħħar ħolma joħodna lura għal x'ġara qabel. Din hija tip ta' għanitek plot device li siba ħafna fil-ġeneru tal-fantażija fejn inti tilab ħafna bil-żminijiet differenti. Fil-waqt li mbagħad it-tielet ktieb, is-sitt taħwa jikkonkludi l-istorja kollha. Bit-tieni u t-tielet ktieb irbaħt ukoll il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb li huwa inkoraġġanti ħafna li taf li ġeneru daqstant li mhux daqshekk popolari xorta jista' jikkompeti ma' ġeneri oħra. Apparti din it-triloġija li għadni kif semmejt, għandi wkoll serje oħra li għadni kif bdejta, pubblikajt l-ewwel ktieb fiha jisimha Dystopia bħala serje u l-ewwel ktieb jismu It-tar. Hija tip ta' fantażija differenti, din id-darba kif jisimha serje huwa ġeneru li jistejjaħ dystopjan li huwa bejn fantażija bejn fantaxxjenza imma normalment huwa dejjem irrakkontat f'dinja f'ambjent fejn aħna ma nixtiequx ngħixu, il-kontra ta' utopja infatti. Kien kważi dala mal kollox meta t-tifel u sħabu l-fittiexa l-oħra fl-aħħar waslu lura fil-post fejn kienu jgħixu. Binja enormi fuq il-quċċata tolja, imdawra bil-fdalijiet ta' raħal imdaqqas. Raħal imkeffen fis-skiet. 3 bibien enormi f'dik li kien fadal minn faċċata majestuża kienu jipproteġu dik il-binja li xi darba kienet issebbaħ iċ-ċentru tar-raħal. Ħafna snin qabel, it-tar preżenti u ftit anqas minn 400 ruħ sabu kien f'dak il-post u għamluh darhom. Qabel dak iż-żmien taħt it-tmexxija ta' tarijiet oħra, in-nies fih dan ix-xirka kollha ta' Tartaris kienu jgħixu qishom nomadi, iħufu minn żona l-oħra mingħajr qatt ma jieqfu mkien għal tul ta' żmien. Kienu jdumu biss iż-żmien li kien hemm bżonn biex ifittxu l-ikel f'żona partikolari, imbagħad jimxu għalli jmiss. Kienu jgħixu fil-biża' tal-baruni u l-ġgajta feroċi tiegħu. Għalhekk kienu jiċċaqalqu minn post tal-ieħor bla waqfien biex l-dewwa tagħhom ma jirnexxilhomx jiskopru fejn qegħdin. Id-dokumenti storiċi jistgħu jkunu għajn rikka ta' kliem Malti qadim li jew naqas ħafna l-użu tiegħu, jew inqatal kollox. Fost dawn id-dokumenti nistgħu nsemmu dawk notarili,
li xi minn daqqiet kienu jinkludu kelmiet bil-Malti. L-istoriku Godfrey Wettinger għandu ġabra lessikali ta' din ix-xorti fil-ktieb Kliem Malti Qadim. Wettinger għamel ir-riċerka tiegħu fl-arkivju notarili, għamilha mhux biex jiġbor il-kliem bil-Malti, għamilha biex jifittex fuq l-sira xi teżi tad-dottorat tiegħu. Mbagħad kompla imur l-arkivju notarili biex ikompli riċerka fuq l-oqsma li kien għażel. U fuq medda ta' 40 sena irnexxielu jiġbor ukoll 100 kelma bil-Malti. Ovvjament dan huwa fost l-eqdem kliem bil-Malti dokumentat li għandna, imma l-isim Malti kollu li ġej mill-Arbi huwa qadim daqs dan il-kliem naturalment. Il-kliem qadim li sab Wettinger sabu qalb sentenzi miktubin jew bil-Latin, jew bl-Isqalli, jew bit-Taljan. Ħafna drabi in-notara Maltin qabel ma kienu jisemmu il-kelma bil-Malti jgħidu u l-poplu din isejħela, din il-ħaġa isejħela. Ħafna drabi wkoll isemmu illi din il-kelma se jagħtuha bl-isem Malti u ġielu deskrivew bħala lingwa Afrikana jew lingwa Maltija. Ħafna minn dan il-kliem bil-Malti jiddeskrivi partijiet differenti tad-dar Maltija jew tar-razzett, jew nkella huma l-kuluri bil-Malti, il-kulur ixeb, pereżempju fenek ixeb. Jiġifieri il-pil li jagħti fil-Gris kien sa preferenza għal barri ta' lewn ikħal. Ikħal bit-tifsira ta' iswed. Wettinger sab kelma sabiħa bħal miġles li tfisser is-salott. Fil-Medjuevu l-Maltin ma kienux joqogħdu bil-qiegħda fuq siġġu jew fuq bank, imma kienu jpoġġu bil-qiegħda mal-art. U il-kamra fejn kienu jpoġġu bil-qiegħda kien jgħidulha l-miġles, din hija kelma li llum ma għadniex ngħidulha. Kileb sab xullil. Il-kileb huwa ġebel li jirfet ix-xorok tal-qasba. Ix-xullil huwa bħal ħajt tas-sejjeħ imma li jkollu naħa minnhom lixxa. U meta inti tibni bix-xullil inti tħares lejn in-naħa lixxa biss. Sab il-kelma sqifa, speċi ta' sqaq imsaqqaf li jagħti għal 3 djar differenti, sqifa. Kellu jkun Wettinger biex jagħti bidu għall-istorja ta' l-isim Malti kif nafu għallum, jiġifieri ibbażata fuq ejjun miktubin, fuq dokumenti. Qabel konna nitkellmu fuq l-istorja tal-isim Malti fuq dak li naħsbu li seta' ġara. Jiġifieri meta Wettinger kien isib kelma jew 2 jew 3 u jikteb dwarhom mhux biss kien qed jagħtihom il-ħajja, imma kien qed juri is-sem tal-Malti x'kien fis-soċjetà medjevali. Jiġifieri notar jista' jikteb kuntratt sħiħ bl-Isqalli, imma imbagħad kien isib diffikultà biex jirreferi għal kileb għaliex it-traduzzjoni bl-Isqalli ma kienx ikun jafa jew nkella il-ħarrieġa jew nkella kamra bix-xullil. Kif qed tiddeskrivi xullil bl-Isqalli jew bit-Taljan jew bil-Latin? Jiġifieri dan il-ktieb jiswa għaliex jippreżenta l-kultura tal-Maltin fil-Medjuevu. L-aktar li jinteressa ma għandix dubju jiena l-raħħala li jirabbu l-annimali u l-periti li ikollhom bżonn tant kliem li jiddeskrivi id-dar Maltija. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.